Ammitu, programm ta' tagħlim bibliku imwassal lilkom mill-Komunità Malta Messjanika. Il-kellim tal-lum Marius Richard Cilja. Merħba. Nistedinkom għal dan l-istudju bibliku li ħajkun mibni fuq is-sejħa li Alla jagħmel biex il-bniedem jindem u jerġa' jdur leħ u jimxi fis-sewwa tal-istruzzjonijiet tiegħu. Aħna bħala kredenti f'Jexxua, is-Sid u s-Salvatur tagħna ġejna msejħa biex nimxu ħajjitna fis-sewwa u fil-qdusija. Dan ifisser li għandna nimxu b'obbedjenza fuq il-komandamenti u l-proċetti mogħtija lilna minn Alla. Barra minn hekk aħna ġejna mogħtija u murija kollox biex dan nagħmluh permezz tat-Torah, il-Profeti u l-kitbiet l-oħra. Irridu nibnu ħajjitna fuq il-modell li fissrilna u faslinna Alla. U jekk le, sfortunatament, mhux biss inkunu qegħdin nibnu fuq ir-ramel, imma qal minn hekk inkunu qegħdin neħduha kontra Alla. Id-dipendenza totali tagħna hija fuq Alla u fuq il-kelma tiegħu li mingħajrha ma għandna l-ebda ħajja. Is-Sultan David dan fehmu sew u realizza li ma seta' jagħmel xejn waħdu jew bil-ħila tiegħu u dan sejrin narawh aktar il quddiem. David fehem sewwa wkoll li l-maħfra, is-salvazzjoni, il-fidwa u l-ħelsien jinsabu u jiġu biss mingħand Jahwe. Ġabar dan kollu f'Salm 51 li fih wara qalb niedma u sobjena għax ġineb u nqas kontra Alla. Sejrin naqraw dan is-Salm kollu ħalli naraw kif David poġġa il-każ tad-dnubit tiegħu quddiem Alla u mingħajr ma qagħad jiġġustifika dak li għamel poġġa lilu nnifsu f'idejn Alla biex jaħslu u jinnatfu minn dubietu u jġibu abjad daqs is-silġ. U salm li ħassejt li għandna nibdew nużawh issa bħala pedament għall-istudju bibliku tal-lum. Għaldaqstant insibu Salm 51 minn vers 1. Salm 51 it-titlu tiegħu huwa l-qalb niedma u sobjena. Għall-mexxej tal-kor Salm ta' David, meta Natan il-profeta ġie għandu għax hu jinseraq lil Betseba. Vers 3. Ikollok ħina minni u Alla fit-tjubitek, fil-kobor ta' ħinna tiegħek ħassaħtijiet. Aħsilni kolli meħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi, għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jien nibt u dak li ħażin f'għajnejk għamilt. Hekk jien naraf is-sewwa tal-kelma tiegħek u bla teba jidher il-ħaq tiegħek. Ara, jiena issawwar fi-ħtija u fid-dnub nislitni ommi. Int tħobb il-qalb sinċira. Allimni l-erf fil-font ta' qalbi. Roxni bl-ilma u nissaffa. Aħsilni u aktar mis-silġ nibjat. Għamel nisma' il-ferħ u lena biex għadmi li inti sħaqt jitenna. Dawwar wiċċek meħtijieti. Ħassar żuniti kollha. Oħloq fija qalb safja u Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn qudiemek. Neħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Rodni lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi-spirtu qalbien wettaqni. Lil-midinbin nagħllem triqatek u l-ħatjin lejk jerġgħu lura. Eħlisni mill-pina tal-mewt, o Alla, Alla tas-salvazzjoni tiegħi, u rsieni ifaħħar il-ġustizzja tiegħek. Iftaħli xuftejja, Sidi, u fommi ixandar it-tifħir tiegħek. Għax lilek ma jogħġbukx is-sagrifiċċji, nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċji tiegħi, o Alla, u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobjena. Ma twarrabiex, o Alla, għamel il-ġid fil-Sjon, fit-tjubitek, erġa' ibni il-ħitan ta' Ġerusalem, mbagħad tilqa' bil-qalb b'vittmi xierqa, sagrifiċċji ta' vittmi maħruqa u mitmuma, u mbagħad joffrulek oġġiera fuq altarek. Mela dan huwa kliem ta' raġel li fehem li hu kellu bżonn it-tindif mit-teba ta' dnub li kien għadu kemm għamel. Li b'dak li seta' jagħmel hu imma ma setax dan id-dnub jitneħħa. Imma David kien jaf li Alla biss fit-tjubija
bija tiegħu u l-kompassjoni tiegħu mimlija imħabba seta' jneħħi dak id-dnub tal-adulterju ma' Bersaba u jaħseb minn fuq it-teba ta' ħtija tad-demm ta' Urija, ir-raġel tagħha, li ġie mxerred minħabba l-ħażen li kien għamel. David kien jaf li jekk timxi barra mill-istruzzjonijiet li Alla ta' fit-Tora huwa dnub. U dawn l-istruzzjonijiet għandhom ikunu fil-qalb u fil-moħħ tal-persuna biex timxi fuqhom u bekk timxi fis-sewwa. Sintendi dan għadu jgħod għal dawk kollha li jgħidu li qegħdin miżbura fil-poplu ta' Iżrael u għalhekk issa daħlu fil-patt ma' Alla. Qed ngħidu għalina li issa bis-saħħa ta' Jexxua ibn Alla aħna ġejna miżbura f'dan il-poplu. Sfortunatament u b'dispjaċir ngħid li wasalna fi żmien fejn ħafna jażlu intenzjonalment u konxjament li ma jimxux fuq dak li hemm miktub fil-kmandamenti, fl-istruzzjonijiet u l-proċetti ta' Alla. Qegħdin naraw saħansitra dawk li suppost huma Kristjani li tfisser temmen, timxi u tkun bħal Kristu li min-naħa tiegħu obda l-kmandamenti kollha ta' missieru u li żamm il-liġi kollha, imma dawn minflok qegħdin ikunu bħal Kristu jippruvaw iġibu quddiem Alla forma ta' obbedjenza differenti imħalta dawk li jaħsbu huma jew bi proċetti tal-bniedem li ħerġin minn mijiet ta' seminarji ta' denominazzjonijiet differenti li nsibu illum madwar id-dinja. Hi obbedjenza korrotta li ma jkollix l-istampa eżatti ta' kif għandek issegwi il-kmandamenti ċari kif ġew mogħtija minn Alla. B'dispjaċir aktar u aktar ngħid li qegħdin nesperjenzaw ukoll fi żmienna in-nuqqas ta' volontà ta' ħafna li jaqraw u verament jistudjaw il-kelma tagħna biex bekk ikunu jistgħu jirraġunaw u jiddixxernu fil-kuntest dak li jaqraw fl-Iskrittura. Pjuttost għall-kuntrarju, jażlu li jżommu ruhom u joqogħdu biss fuq dawk li jisimgħu mill-mexxija tagħhom. Filwaqt min-naħa l-oħra fl-abbużija ta' qalbhom jibqgħu mexxin barra mill-kmandamenti ta' Alla. Dan żgur ħajwassalhom biex ma jkunux parti mill-patt li Alla għamel mal-poplu tiegħu. Sakemm dawn ma jagħmlux bħal David jindbu u jduru u jimxu skont ir-rieda ta' Alla. Nafu kif Alla ittratta l-10 tribujiet li kienu iffurmaw in-nazzjon ta' Iżrael u ż-żewġ tribujiet ta' Ġuda u Benjamin li ffurmaw in-nazzjon ta' Ġuda meta dawn għażlu li ma jogħbduhx. Nafu li dawn bdew jippruvaw jogħbdu u jqimu lil Alla bil-mod kif jaħsbu huma. Nafu kif dak li Alla qal f'ħafna skritturi, speċjalment Deuteronomju 22, li ħajġrilhom jekk jitilquh u ma jogħbdux il-liġijiet mill-kmandamenti tiegħu kollu seħħ. Ċertament dan għadu applikabbli għalina llum li aħna għadna kif għadna imlaqma ma' Iżrael, nazzjon li ġie mxerred mad-dinja kollha. Dak li kienu ħajgħaddu u għaddew minnu dawn iż-żewġ nazzjonijiet insibuh ipprofetizzat u diskritt sew ukoll fil-ktieb ta' Eżajja. Naraw kif Jahwe bħalma jagħmel dejjem mal-poplu tiegħu juri fejn innaqsu u filwaqt ibiddibhom jgħidilhom x'kienu ħajkunu l-konsegwenzi tad-deċiżjonijiet li kienu ħajjieħdu. Jahwe dejjem hekk mexa u dan jagħmlu biex il-poplu jilħaq jaraf fejn nidem, jindem u jarġa' lura leħ. Il-ktieb ta' Eżajja huwa ktieb qawwi b'messaġġ profetiku għal dawk li jagħmlu parti mill-poplu tagħna biex jindmu u jduru lejn Jahwe u jgħixu ħajja separata u fid-dawl tal-kmandamenti tiegħu. Messaġġ li tant u rilevanti għalina illum ukoll u li fi żmienna qed tiġi proklamat aktar b'urġenza. Għaldaqstant l-istudju tal-lum ħanidħlu fil-fond f'xi tal-ewwel kapitlu ta' Eżajja u ħanaraw lil Alla jirraġuna ma' dawk li għalkemm kien għażilhom biex ikunu l-poplu tiegħu imma huma għażlu li jkunu ribellużi leħ.
Jahwe minn naħa tiegħu kull ma jrid hu li dawn jġib sensijhom jinmu u jduru leħ u lejn il-kmandamenti tiegħu. Waqt li nkunu għaddejjin f'dawn il-vrus ħannaraw it-tixbija bejn kif kien jirraġixxi il-poplu dak iż-żmien u kif jirraġixxu il-popli ta' żmien. Ħanibdew mela naqraw minn Iżajja kapitlu 1 vers 2. Iżajja kapitlu 1 vers 2. Isimgħu smewijiet, għati widen art, għax tkellem Jahwe, u li trabbejt u kabbart u huma għamlu kontrija. Isimgħu smewijiet, għati widen art. Daw huma kliem li għal widnejn il-poplu ta' Iżrael kien familjari. Alla reġa' fakkarhom u ħadhom lura għall-għanja ta' Mosè li kien għallem lid-dixxendenti ta' Iżrael qabel ma miet. Mosè ta' istruzzjonijiet biex din l-għanja tibqa' tgħaddi minn ġenerazzjoni għall-oħra biex tfakkarhom fl-importanza li jobdu lill-Alla u biex jiftakru wkoll fil-konsegwenzi koroħ tad-diżobbedjenza lejn Alla. Ħanaqra parti minn din l-għanja ta' Mosè li nsibuha f'Dewteronomju kapitlu 32. Ħanaqra l-ewwel minn vers 1 sa 5 u mbagħad minn vers 44 sa vers 47. Ħanibda mela Dewteronomju kapitlu 32 vers 1. Għatu widen, smewijiet, ħanitkellem u tisma' l-art kliem fommi. Ħajjinżel bħax-xita tal-imi, ħajoqtol bħan-nida kliemi, bħal-irxiex fuq raba jħaddar, bħal-bexxa xita fuq xejjex. Irrid inxandar isem Jahwe, faħru intom lill-Alla tagħna, għax hu l-blata tagħna, perfett emilu, u l-kol ġusti it-triqat tiegħu. Alla hu dakemtu u ma jqarraqx, kollu ħaq u kollu sewwa. Imxew ħażin miegħu mhumiex quliedu, għajpa lihom nisem ta' inkwiet u għawx. Mela f'dawn il-ħames tifruz diġà qed naraw similarità ma' dak li għadda kemm qrajna minn Iżajja kapitlu 1 vers 2. Issa ħankomplu Dewteronomju kapitlu 32 minn vers 44 sa vers 47. Ġie Mosè u Ġoswe bin Nun u lissen il-kliem kollu ta' din l-għanja, hekk li setgħu jisimgħu il-poplu. Malli Mosè tiem dan il-kliem kollu quddiem Iżrael kollu għalilhom. Żommu f'qalbkom dan il-kliem kollu li jien illum qed qudiemkom biex twissu lil uliedkom li jqisu li jħarsu il-kliem kollu ta' din il-liġi. Għax mhix xi ħaġa fierħa għalikom imma ħajjitkom. U bija intom tgħaddu żmien twil fl-art li intom se taqsmu il-Ġordan biex teħduha f'idejkom. Mela hawnhekk qed naraw dejjem ikun hemm konsegwenza għal deċiżjoni. Hawnhekk qalilhom biex iżommu l-kliem kollu tal-liġi li Alla kien ilhom għax din hija ħajjithom. Imma il-kliem importanti f'dawn iż-żewġ skritturi jiġifieri f'Iżajja u f'Dewteronomju huma dawn. Għatu widen, smewijiet ħanitkellem u tisma' l-art kliem fommi. Isimgħu smewijiet għatu widen l-art. Tisma' fl-Ebrajk hija l-kelma xama. L-sens tagħha mhux biss sempliċement tisma' iżda pjuttost li tisma' b'attenzjoni u tiddixxerni u tifhem dak li tkun qiegħed tisma'. Kif diġà semmej, aħna qegħdin naraw li dan it-tip ta' smigħ mhuwiex evidenti f'ħafna mill-masses tal-lum. Dawn sempliċement jrid li jkollhom widnejhom marxa, tagħlim li jiżlilhom sabiħ. Iridu jisimgħu kliem li bih iħossuhom komdi, kliem pożittiv u bla dmirijiet ta' xejn. Fil-fatt ma jridux jisimgħu u ma jagħtu każ l-ebda attenzjoni lil tagħlim jew kliem li jitratta fuq ubbidjenza ta' istruzzjonijiet u kmandamenti ta' Alla. Għati widen fl-Ebrajk hija għażan u fil-waqt li dan iġor ukoll it-tifsira li tisma' b'attenzjoni imma wkoll tfisser li tagħmel dak kollu li qiegħed tisma', dak kollu li qiegħed jingħad. Dawn it-termini użati hawn fir-rigward ta' sema u art li għandhom jisimgħu
li ġew kienu tifkira u ż-żewġ xhieda li hemm tal-patt li huma s-sema u l-ard. Hekk kif il-ħajja u l-mewt ġew imqiegħda quddiem il-poplu ta' Iżrael meta jaħwetom l-istruzzjonijiet u l-kmandamenti tiegħu. Ejja naqraw dan minn Deuteronomju kapitlu 30 vers 19. Insejjaħ illum is-sema u l-ard b'xhieda kontrikom, il-ħajja u l-mewt li jien illum qed qudiemkom, il-barka u s-saħħa. Għażel il-ħajja biex tgħix, int u nislek. Iżajja kapitlu 1 vers 2 għandna konferma għal darba oħra li l-liġijiet ta' Alla kienu għadhom fis-seħħ u sintendi hekk ħajibqa' għal dejjem. Jexxua uża wkoll is-sema u l-ard bħala xhieda u dan ħanaraw issa minn Mattew kapitlu 5 vers 18. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-ard anqas li żaritra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. Jaħwe qatt ma jopera barra mill-patt tiegħu u għalih jiswa biss dak li qalu dwar il-liġijiet u l-kmandamenti li taħu. U r-ribelljoni kontra dak li ordna hu iwassal għad-dnub. Min-naħa tiegħu id-dnub iwassal għal-mewt. Min-naħa l-oħra l-ubbidjenza għall-istruzzjonijiet u l-kmandamenti ta' Alla itwassal għal-ħajja. Jaħwe għajjem poplu u jkompli jqajjem poplu li jgħalmu it-traqat sewwa tiegħu. U iva jirrikjedi dawn il-poplu li jimxu fuq l-istruzzjonijiet tiegħu. Imma għal darba wara l-oħra matul żminijiet differenti popli dejjem websu rashom. Bħal tfal ribellużi jindmu kontra Alla billi ma jobdux. Ħankomplu Iżajja kapitlu 1 vers 3 u 4. Iżajja kapitlu 1 vers 3. Il-gendus jaraf il-sidu, u l-ħmar il-maxtura ta' sidu. Imma Iżrael ma jarafx, il-poplu tiegħi ma jifhimx. Jaħasra għalik, ġens mitnib, poplu mobbi bil-ħażin, nisel il-ħżiena, u liet imħasrin, telqu lill-Alla, maqdru il-qaddis ta' Iżrael, inġibdu lura minnu. F'dawn il-vrus Alla jenfasizza wkoll is-serjetà tar-ribelljoni tagħhom billi jurihom li kienu saru għar mill-annimali id-domestikati li jarfu lil sidhom u l-koll jarfu il-post tal-mistrieħ u l-ħawt tal-alf li jipprovdilhom sidhom. Kienu saru poplu maħkum minn nuqqas tal-arfien u smieħ. Immorru issa Ġeremija minn kapitlu 8 vers 5 sa 7. Fejn ħanaraw li Ġeremija wkoll juża taqbila simili. Ġeremija kapitlu 8 vers 5. Għaliex mela dan il-poplu intilef telfa għal dejjem, żammew sħiħ fil-qerq u ma jridux jerġgħu lura. Jinqatt attent u smajt u huma jgħidu dak li mhuwiex sewwa. M'hemmx bniedem niedem meħżunitu u jgħid x'għamilt. Il-koll qabdu l-ġirja tagħhom bħal żiemel imnebbed għal taqtija. Imqar itlaqlaq tal-ajru jara f'żmienu, il-gamiema, il-ħuttaf, l-arnuq iħarsu żmien tal-passa tagħhom. Imma l-poplu tiegħi ma jarafx id-dritt ta' Alla. Verżjonijiet oħra nsibu hawn ma jarafx il-liġijiet ta' Alla. Mela, fil-waqt li l-annimali jisimgħu u jarfu il-vuċi ta' sidhom, u t-tajr tal-ajru jarfu il-ħinijiet appuntati lilhom minn Alla biex ipassu, il-poplu tal-Alla la jisma' il-vuċi tal-Alla sidu u lanqas jaraf il-liġijiet u l-kmandamenti tiegħu. U dan ma kienx minħabba l-ignoranza, iżda pjuttost minħabba nuqqas ta' volontà biex jimxu mal-patt li nataw. U għax kienu qegħdin jixxenqu aktar biex jagħmlu l-ħażen milli issewwa. Għaldaqstant ukoll issa ħammorru Osejja kapitlu 4 vers 6 sa 8 vrus li tant jiġu ikkwotati. U issa nibdew narawhom hawnhekk fis-sens u l-kuntest tagħhom. Osejja kapitlu 4 vers 6. Jinqered il-poplu tiegħi minħabba in-nuqqas ta' għarfien. U billi jint warrabt l-għarfien
nwarbek jien milli tkun qassis għalija. Tal-li inti nsejt il-liġi ta' Alla tiegħek jien ukoll ninsa lil uliedek. Aktar ma kotru, aktar dimbu kontrija. Imma jien inbiddel il-glorja tagħhom f'fajt. Jieklu minn fuq id-dnub il-poplu tiegħi. Imxenna għal ħażunijithom. Huwa importanti wkoll li naraw issa mela xi tfisser il-kelma għarfien jew taraf li fl-Ebrajk hija l-kelma jara. Din tfisser li tirrikonoxxi, tifhem b'mod ċar u tiddistingwi u jimplika l-kapaċità li twieġeb u tirrikonoxxi l-vuċi tas-Sid jew xi ħadd f'awtorità. Mela nistgħu narfu issa dak li hemm miktub fi Ġwanni kapitlu 10 vers 27 li jgħid hekk: in-nax tiegħi jisimgħu leħni u jien narafhom u huma jimxu warajja. Illum ma nbidel kważi xejn. Ħafna jagħmlu l-istess, jiġifieri jażlu li ma jifhmux u ma jarfux. U dan anka wara li jkunu ġew magħna. Ma jridux jisimgħu leħen Alla u jindmu u jimxu fuq il-kmandamenti tiegħu. Jużaw saħansitra bħala skuża l-ignoranza. Jilabuha ta' ignoranti biex jiġġustifikaw l-emir tagħhom. Il-għala ma jżommux ċerti kmandamenti ta' Alla. Imma bħalma hemm miktub fl-Atti kapitlu 17 vers 30 wara li Pawlu għallem f'nofs l-Areopagu lill-irġiel ta' Etjeni u għalilhom hekk. Atti kapitlu 17 vers 30. Alla għala għajneħ sakemm il-bnedmin kienu għadhom ma jafux. Issa għarafhom li kulħadd għandu jinnem. Mela sakemm kienu għadhom ma jafux, Alla għala għajneħ. Immissa li saru jafu, il-pass li kien imiss kien li jinmu u jduru lejn Alla. Dan il-messaġġ tal-indiema wasluh il-profeti, waslu Jexxua, wasluh l-apostli u wasluh id-disċipli tiegħu. Għadu jidwi sal-lum u jibqa' jidwi sal-aħħar mument qabel ma jerġa' jiġi Jexxua ħamaxija fit-tieni ħiġġa tiegħu. In-nazzjon ta' Iżrael ma kienx qiegħed jisma' u jagħti widen. Ma kienx qiegħed jaraf u jirrikonoxxi l-vuċi ta' Sidhom Jahwe u kienu qed jieklu u jistrieħu fuq tradizzjonijiet pagani, fuq qima pagana, aktar milli fil-verità tal-Iskrittura imqazza. Din istampa oħra ċara ta' dak li qed naraw jiġri madwarna minn ħafna knejjes moderni li qegħdin joperaw mhux fuq il-blata tal-verità fuq l-istruzzjonijiet ta' Alla, iżda pjuttost fuq l-applikazzjoni ta' dottrini tal-im li jmur saħansitra kontra il-kelma ta' Jahwe, dottrini tal-bnedmin. Ħafna knejjes li l-mexxejja tagħhom bla mistħija u bla biża' Alla jipproklammaw li ma jimxux fuq il-kmandamenti ta' Jahwe u fl-istess ħin dawn jiftaħru li qegħdin joperaw f'isem Jexxua u li huma mexxin fil-Qdusija. U għal dawn li Jexxua jiddikjara li hu qatt ma kien jafhom. Jahwe għadu jrid li jirraġuna mal-poplu tiegħu sal-lum. U s-sejħa tiegħu għall-indiema għadha tidwi sal-lum. Aħna maħniex aħjar minn oħrajn, nonqsu u nindmu f'affarijiet oħra, imma ma niġġustifikawx dnubietna, ma websux rasna kontra Alla. Anzi, nagħmlu ħritna biex narfu u nisimgħu l-kelma tiegħu, biex bekk ma nispiċċawx minn nuqqas ta' għarfien f'dak li jridna nagħmlu u kmandana hu. U ngħixu ħajjitna fuq l-istruzzjonijiet tiegħu dawk li jogħġbu lilu. Ħanerġgħu immorru Ħosea kapitlu 6 darba vers 3 li jgħid hekk. Ħosea kapitlu 6 vers 3. Narfu il-Jahwe u nfittxu narfu iżjed. Das kemm hu żgur is-seb hekk il-ħrux tiegħu u jiġi bħalma tiġi x-xita fuqna, bħal xita waħra illi ssaqqi l-art. Naddu issa biex inkomplu naqraw mill-ktieb ta' Eżajja. Lid-darba kapitlu 1 vers 10. Isimgħu l-kelma ta' Jahwe, intom prinċipijiet ta' Sodoma. Għatu widen għat-talim ta' Alla tagħna, intom nies ta' Gomorra.
Hawn qed naraw repetizzjoni għal darba oħra tal-kliem isimgħu u għadu widin. Imma din id-darba dawn il-kliem u indirizzat lill-mexxejja u lin-nies ta' Sodom u Gomorra. Dan mela u indirizzat għan-nies li kienu qegħdin jgħixu bħalma kienu jgħixu in-nazzjonijiet pagani. U s-sejħa hawn hija għalihom biex jisimgħu il-kelma ta' Alla. Jahwe qiegħed jgħajjad lill-poplu tiegħu biex joħroġ mill-idolatrija u l-istil ta' ħajja li hu jabborri u jagħtu widien għall-kelma tiegħu. Din għada għal darba oħra issejħa llum lin-nies li verament jixtiequ jiservu u jagħtu qima lill-Alla. U dan kif irid u ordna hu. Oħorġu mir-reliġjonijiet imħawra b'idolatrija. Oħorġu mill-knejjes moderni li jarxu il-widnejn u jarmu kontra il-kmandamenti u istruzzjonijiet ta' Jahwe. Hija wkoll mela l-istess sejħa li nsibu fil-ktieb tal-Apokalissi, kapitlu 18, vers 4 sa vers 5. Apokalissi, kapitlu 18, vers 4. Mbagħad smajt leħen ieħor mis-sema jgħid: Oħorġu minnha, poplu tiegħi, biex ma jkollkomx x'taqsmu magħha fid-dnubieta u biex mill-kastigi tagħha ma teħdux siem, għax dnubieta saru winzell għoli tas-sema u Alla ftakar fl-emejjel ħżiena tagħha. Filwaqt li l-poplu fi żmien ta' Iżajja kien miexi fil-ħażin, kien fl-istess ħin jaħseb u jippretendija li miexi fit-tajjeb. Dan kien l-akbar żball tagħhom, għax għalkemm ma mxewx u l-kelma u l-istruzzjonijiet ta' Jahwe kienu qegħdin jaraw lilhom infushom bħala twajbin u ġġustifikati. Dan l-iżball kbir li għamlu lura f'dak iż-żmien u l-istess żball li ħafna tant jagħmlu llum. Ġewwa kongregazzjonijiet, fellowships li jippretenduha ta' twajbin hija tisir it-tagħlim fals li għandha titwarrab l-osservanza tal-kmandamenti u istruzzjonijiet tal-MGew. Filwaqt li jippretenduha li mexxin fil-qdusija jipprofanizzaw il-kelma ta' Alla, il-kmandamenti tiegħu u l-festi tiegħu. Dan mhux xejn ħlief ir-repetizzjoni ta' dak li ġara u li għalih Alla widdeb lill-poplu tiegħu dwar. Dan it-tagħlim qarrieqi li jgħallem li tista' isservi u tobdi lil Jahwe kif taħseb u trid int, żgur mhux ħajġi ittollerat minn Alla li żgur dan kollu ma jogħġbux. Nerġgħu immorru fil-ktieb ta' Iżajja kapitlu 1 li darba minn vers 13 sa vers 15. Iżajja kapitlu 1 vers 13. Iġġibux iżjed offerti fiha, sirt niskerħu il-bħur, il-qamar ġdid, is-sibt, il-laqat li ssejħu. Ma niflaħx għal ħażen flimkien mal-festi. L-ewwel tax-xhur u l-festi tagħkom. Festi tagħkom. Jien nabogħlhom. Pis u Marija ejjejt nerfu. Meta intom tiftħu idejkom jiena wara bajnejja minnkom. Ukoll jekk kattru it-talb jien ma nismakomx għax idejkom mimlija demm. U mafrus li ħafna għalliema tal-lum idawruhom għat-talfin tagħhom. Bijhom ħafna għalliema moderni jippruvaw jagħmlu argument li Jahwe ma jridx li jinżammu is-sibtijiet u l-festi tiegħu. Imma jdawruhom irridu nnutaw il-kelma ewlenija vers 14. Il-festi tagħkom. Jahwe ma jridhomx iżommu il-festi inventati u mdawra minnhom, imma li jżommu dawk li tomqu. Alla ma jinteressax kemm popli sħaħ jistgħu jżommu festi jsejħulhom qaddisa għax forsi idaħħlu xi kunċett bibliku fihom, imma fl-aħħar mill-aħħar ma tkunx festa li ordna hu. U biss irid li jinżammu il-festi tiegħu. U ma jridx li jara il-poplu tiegħu iżommu il-festi tagħhom. Il-mod kif Iżrael kien qed iwettaq il-festi tiegħu wera li huma kienu bidluhom billi jagħmluhom kif xtaqu huma, fi żmien li riedu huma u fil-proċess li jagħmlu dan
kienu ħaltuhom ma' prattiċi ta' qima pagana. Kienu saru festi li l-qima lejn Jahwe żgur ma kienx qaddisa u kif tixraqlu. Anzi kienet qima li qiegħda toffendih u twarbu. Li waslu biex lanqas it-talb tagħhom għalilhom li ma kienx sejjer jisma' jekk ma jarġgħux iduru lejn il-festi, is-sibtijiet u l-mandamenti tiegħu. Dan ifakkarna f'Proverbju 28 vers 9 li jgħid hekk. Min isod widnejh biex ma jismax il-liġi, Alla wkoll jistmel it-talb tiegħu. Illum qiegħed isir saħansitra għar għax il-knejjes moderni mhux biss jadoraw lil Alla kif jaħsbu u jridu huma u bil-modi li vvintaw huma stess, imma il-mod qegħdin jiġu influwenzati minn traduzzjonijiet u festi li għandhom l-erq tagħhom pagan. Anki dawk li protestaw kontra l-Knisja Kattolika Rumana għax ivvintat dan it-tip ta' festi, illum qegħdin narawhom il-mod jerġgħu jdaħħluhom fil-kalendarju tagħhom, fil-kongregazzjoni tagħhom. Huma dawn il-festi magħmula mill-bniedem li Jahwe jabborri. Iżda min-naħa l-oħra hu jistenna u jippretendi li jinżammu s-sibtijiet u l-festi tiegħu kemm bil-mod u kif fi żmien li speċifika hu. Iż-żieda jew it-tneħħija fl-istruzzjonijiet tiegħu anke fil-festi tiegħu hija projbita. U għalhekk irridu nisimgħu bir-reqqa u nagħtu widhen għall-kelma tiegħu biex naraw kif ilina niċċelebrawhom hu. Matul dan il-jiem ħankunu qegħdin niċċelebraw il-festa ta' Jom Kippur, festa ta' Jahwe. U iva aħna lkoll ferħana u obbedjenti niċċelebraw din il-festa. U niċċelebrawha kif mandana u tagħna l-istruzzjonijiet hu. Fil-verus li jmiss f'Iżajja, Alla mhux biss issa ħanaraw jgħid lill-poplu biex jieqaf jagħmel dan il-ħażen u jitnatfu, imma wkoll jurihom x'għandhom jagħmlu biex jimxu sew. Għalhekk issa ħanerġgħu nkomplu f'Iżajja kapitlu 1 minn vers 16-17. Iżajja kapitlu 1 vers 16. Inħasslu u tnatfu. Neħħu il-ħażen ta' jagħmilkom minn quddiem għajnejja. Irfqu mill-ħażen. Talmu għamlu it-tajjeb, fittxu id-dritt, sewwu l-inġustizzji, iddefendu l-irtim, qabżu għall-arma. Dan huwa eżattament l-emejjel tajba li Jexxua għallem fuqhom fid-diskors tal-muntanja. Għamel it-tajjeb, fittex id-dritt, issewwa, sewwi l-inġustizzja, iddefendi lil-minu bla missier u waqbes għall-arma. Dan insibu aktar darin fuqu fil-studju bibliku li għamilna fuq id-diskors tal-muntanja. Minn dan mela narfu aktar kemm kien ħażin u kemm kien ħżien dan il-poplu. Kemm għax kien warrab il-liġijiet u l-istruzzjonijiet ta' Jahwe, kif ukoll għax wasal fil-punt li laqqas kien qed jagħti każ tal-inġustizzi u każ tal-irtim u l-arma. Jahwe qalilhom biex jitgħallmu jagħmlu dan. U sintendi mela indirizzhom lura għall-Torah fejn hemm kif kellhom jieħdu ħsieb kemm lir-romol u kemm il-diema. U issa niġu għal Iżajja kapitlu 1 vers 18. Huwa vers li għal darb'oħra jiġi mifhum ħażin u jintuża qisu vers awtonomu, jiġifieri vers maqtuħ għalih. Joħorġuh mill-kuntest ta' dak li għadda kemm rajna u ta' dak li jiġi warajh. Ejjew naqraw. Iżajja kapitlu 1 vers 18. Ejjew mela nirraġunaw flimkien jgħid Jahwe. Imqar jekk nubietkom ikunu ħomor bħall-iskallat, isiru bojod bħas-silġ. Imqar jekk ikunu ħomor bħall-kremżi, isiru bojod bħas-suf. Għalissa ħanifqu ftitaw ħalli nifhmu sew x'qiegħed jgħid Jahwe dan il-vers. Ħanitlu l-ewwel fuq il-kliem nirraġunaw flimkien. Xi jfissru eżattament fl-Ebrajk. Dawn ifissru biex tiddeċiedi, taqta' il-kwistjoni u tagħmel deċiżjoni għall-kwistjoni. U effettivament dak li qed jgħid hawn Alla lin-nazzjon midneb.
ejjew ħanaqtaw din il-kwistjoni, ejjew ħaniddeċiedu fuq din il-kwistjoni. Jahwe qiegħed juża l-lingwaġġ ta' mħallef tal-qorti lejn xi ħadd ħati biex wara li kien ippreżentat bil-każ tiegħu u l-provi kollha kienu kontrih ikun wasal il-ħin ta' deċiżjoni tas-sentenza biex tinqata' il-kwistjoni. Imma ħanaraw kif Jahwe hawnhekk tom triq li jiġu maħfura minn nuqqasijiet kollha tagħhom. U minflok jieħdu il-ħlas ta' ħżinithom dejjem kien il-mewt jagħtihom il-maħfra u l-ħajja. Dejjem jekk dawn jinmu u jduru lura lejn il-kmandamenti u l-liġijiet tiegħu. L-ewwel nett ħanuri l-għala Jahwe uża hawn kulur speċifiku dak skallat bħala aġġettiv madnub. Il-kulur skallat f'dak iż-żmien kienu jipproduċuh, iġibuh minn insett, dudu. Dan l-insett, dan id-dudu, kien iwaħħal lilu nnifsu mal-weraq jew ma' zokk ta' siġra tal-ballut biex ibit il-bajt tiegħu. Wara li jpoġġi dan il-bajt fi speċi ta' borża, id-dudu ilawwarhom b'meraq aħmar ħamrani biex jipproteġihom u wara li jagħmel dan imut. Imut fuq l-istess bajt tiegħu. Wara li jkun żbojta lilu nnifsu minn dan il-meraq aħmar kif għadna imut, ikunu jridu ifarku l-ġismu biex jieħdu dan il-meraq ta' kulur aħmar skallat. Barra minn hekk importanti wkoll li wieħed jinnota li huwa impossibbli li tneħħi teba ta' dan il-kulur minn fuq il-ħwejjeġ u l-ebda ammont ta' orik jew ħasil ma jistgħu ineħħu din iż-żeba ħamra magħmula mill-meraq ta' dan id-dudu meta dan ikun fuq il-ħwejjeġ u materjali oħra. Mela fil-waqt li skallat qiegħed jirrepreżenta t-teba tad-dnub li hu impossibbli li l-bniedem ineħħi, jirrepreżenta wkoll sagrifiċċju. Mewt tad-dudu biex jipproteġi l-bajt biex ikun hemm ħajja ġdida wara li ġisem id-dudu jitfarrak. Nistgħu nużaw dan kollu bħala tipografija ta' Jexxua il-Messija li fis-sofferenza tiegħu, fis-sagrifiċċju perfett tiegħu li ġie imdendel mal-ewda u talilu nnifsu biex ġismu jiġi mfarrak u joħroġ minnu sal-aħħar qatra ta' demm bħala tpattija għad-nubiet tal-bnedmin. Dan kollu is-sagrifiċċju tad-demm biex jagħti ħajja ġdida. Ħajja ġdida lil kull min jindem u jafda fih. Sagrifiċċju tad-demm biex dak li hu impossibbli għal bniedem ġifieri li jneħħi t-teba tad-dnub Jahwe għamlu possibbli permezz tad-demm ta' ibnu Jexxua. Dan id-demm tas-sagrifiċċju perfett tal-ħaruf talla jaħsel u jnaddaf u jġib il-ħwejjeġ bojod daqs il-silġ. Iġib lill-bniedem li jindem abjad daqs is-silġ. Immorru biex naraw dan biex inkomplu niftħu fuq dan f'Apokalissi kapitlu 7 minn vers 13 sa vers 14. Apokalissi kapitlu 7 vers 13. Mbagħad wieħed mixjuh qabad u staqsini. Dawn li għandhom l-ilbisi twal bojod fuqhom min huma u minn fejn ġejjin? Vers 14. Inti taf, Sinjur, qedtu jien, imbagħad qalli, dawn huma dawk li ġejjin mit-taħbit il-kbir u l-ilbies tagħhom ħasluhom u bajduhom fid-demm tal-ħaruf. F'Salm 22 li hu salm ieħor profetiku u l-Messija, il-passjoni li kellu jgħaddi minnha, insibu simbolu ieħor simili ta' dan id-dudu. Ejjew ħanaqraw. Salm 22 vers 7. Jien dudu tal-art u mhux bniedem, żeblieħ tan-nies kasbi tal-poplu. Tħalf dan is-salm b'din il-kelma dudu għarġajtaw għax skont l-Strong Concordance il-kelma użata għal dudu hawn hija tolan li tfisser skallat u tingħata tifsira bħal dik li ġa spjegajt qabel kif jiġi dal-kulur, jiġifieri permezz tad-dudu. Inkomplu f'Iżajja kapitlu 1. Kif diġà għedt ħafna jifqu f'dan il-vers 18 li tant iħobbu jikwotaw biex juru kemm Alla lest li jaffillek. Fil-fatt, hekk hu verament.
imma ma jimxux għal vrus li jkun imiss. Dan għax apparti ma jifhmux x'inhu dnub, imma sinċerament ma jafux xi tfisser verament lid-dullura. Id-dullura għal Alla xi tfisser? Id-dullura għal xiex? Id-definizzjoni biblika ta' dnub insibuha fl-ewwel Ġwanni kapitlu 3 vers 4 u ejjew naqraw. L-ewwel Ġwanni kapitlu 3 vers 4 jiddiskrivi hekk id-dnub. Kull min jagħmel id-dnub jikser ukoll il-liġi, għax id-dnub huwa l-ksur tal-liġi. Mela, meta inti tidneb, inti tkun ksirt il-liġi. Mela, meta tindem, lejn xiex għandek iddur lura. Għandek iddur lura mela lejn l-ubbidjenza tal-kmandamenti, il-preċetti u l-istruzzjonijiet ta' Alla. Dan ifisser mela li inti tarġa' lura li tobdi lill-Alla. Ħammorru nkomplu issa Eżajja l-ewwel kapitlu vers 17 u 20. Eżajja kapitlu 1 vers 17. Jekk intom tridu u tobdu, intom tieklu ġib tal-art. Iżda jekk tgħidu le u twebsu raskom, ix-xabla tikolkom, għax fom Jaħwe tkellem. Dawn huma drus ċari li juru l-konsegwenzi tad-deċiżjonijiet. Jew tieklu jew tiġu mikula. Jekk tobdu gawdu l-ġid tal-art, jekk le tiġu meqruda. Jew tażlu tobdu jkollkom il-ħajja, jew tkunu diżobbedjenti ma jkun hemm xejn aktar għalik li f'ġudizzju għall-mewt. Dan il-kunċett insibuh ir-repetut u r-repetut fl-iskrittura imqassa kollha. Ħammorru issa naraw 5 tifrus mill-ittra ta' Pawlu lil Lut. U dawn huma minn kapitlu 10 vers 26 sa vers 30. Lut kapitlu 10 vers 26. Għax jekk wara li ħadna it-tarif sħiħ tal-verità nidimbu mir-rajna ma hemmx sagrifiċċju ieħor għadnu f'xi jsir. Jibqalna biss li nistennew bil-biża' il-ġudizzju u l-ħuġġieġa tan-nar li teqret l-edewwa ta' Alla. Jekk wieħed iwarrab il-liġi ta' Mosè jingħata għall-mewt bla ebda ħniena fuq kelma ta' 2 jew 3 xhieda. Aħsbu ftit x'kastig aktar aħrax ħaqqu dak li kasbar bin Alla li nniġġes id-demm tal-patt li bih tqaddes li maqdar l-ispirtu tal-grazzja. Għax aħna nafu min hu dak li qal tiegħi hu l-ħaqq, jien hu li nħallas u wkoll jagħmel ħaqq Jaħwe mill-poplu tiegħu. Ħaġa tal-biża' li taqa' f'idejn Alla il-ħaj. Mela qed nerġgħu naraw il-konsegwenzi tad-deċiżjonijiet. U dak li Alla wissa jekk il-bniedem ma jobdix qed jerġa' jiġi irrepetutqaw li huwa tal-biża' għal dak il-bniedem li ma jobdix lil Alla. Hija ħaġa tal-biża' li taqa' f'idejn Alla il-ħaj. Il-messaġġ ewlieni ta' dan l-istudju tal-lum u dan. Ejjew nimxu fis-sewwa skont l-istruzzjonijiet ta' Jaħwe. Ejjew ħanħallu l-kelma tiegħu timlina biex inkunu nafu kif inħarsu u nagħmlu dak kollu li jridu. Ejjew nimxu fit-tieba u nżommu ħwejjiġna tal-għażel bojod kif jixraq lil dawk li ġew isseparati u miżbura fil-poplu ta' Alla. Sal-lum Jaħwe għadu jgħid ejjew ħanaqtaw din il-kwistjoni. Qegħdin tisimgħu leħni u tagħtu widen għal kliemi, qegħdin tobdu l-kelma tiegħi, jekk iva ibqgħu sodi u komplu fittxu li tarfu aktar leħen Jaħwe. U hekk tkunu quddawl u tiklu mill-ġid tal-art. Jekk le, jew sirtu fietla, innu u duru lejn dak li ordnalkom aħna. Dak li joġob lilu. Dak li aħna ngħidu hija r-rieda tiegħu. Nagħlaq mill-ewwel ktieb ta' Ġwanni kapitlu 1 minn vers 5 sa 9. L-ewwel Ġwanni kapitlu 1 vers 5. Din hi l-aħbar li smajna minn għandu li qegħdin inxandrulkom li Alla quddaw u ebda dlam ma hemm fih. Jekk ngħidu li aħna msebħin miegħu imma nimxu fid-dlam inkunu qegħdin nikdbu u ma nagħmlux il-verità.
Iżda jekk nimxu fid-dawl, ġenu fid-dawl u stess, aħna nisibbu flimkien. Quddiem ta' Jexxuwa Kristu ibnu inaddafna minn kull nub. Jekk ngħidu li m'għandniex nub, inkunu qegħdin inqarqu bejn anfusna u l-verità ma tkunx finna. Jekk nistqarru nubietna u fidil u ġust. Hekk li jaffridna nubietna u jnaddafna minn kull ħażin. Filwaqt li nirringrazzjakom li segwejtu dal-istudju Bibliku nwassal lilkom għal darb'oħra mill-Komunità Messianik Malta inħeġġitkom li verament tisimgħu u tagħtu widen għar-rieda ta' Alla. Dan il-programm qed jiġi mwassal lilkom bl-għajnuna ta' ħbieb u l-benefatturi tal-Komunità Messianik Malta. Għal aktar informazzjoni rikorru s-sit elettroniku messianikmalta.org, fittxuna fuq Facebook jew fuq Twitter taħt it-titlu Messianik Malta.